Il-Kunsill Lokali tal-Imġarr flimkien mal-Kummissjoni Lejla Mġarrija tella b'suċċess 12 edizzjoni tal-Festa Frawli li għalija attendew rekord ta' nies. Fost dawk li marru kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija li ntlaqgħu ddawwar mill-organizzaturi tal-festa tul il-pjazza tal-Imġarr u triq ta' quddiem il-Knisja fejn kellu l-opportunità jiltaqa' mal-bejjija differenti u l-familji preżenti, partikolarment mat-tfal u żgħażagħ li talbuh jieħu ritratt magħhom. Net News f'din il-festa tkellem mas-sindku tal-Imġarr Pawlu Vella fuq il-ħsieb wara din il-festa. L-idea nippromovu l-Imġarr mod agrikolu u nsibu xi ħaġa li tissoċjaw minn dejjem mill-antik ħafna mal-Imġarr. U sibna li l-Frawla dejjem kienet magħrufa u l-bdiewa il-bużnanniet tagħna kienu ġej kabruha b'mod industrijali kważi dak iż-żmien. Bosta gabbani ramaw bikel u pasti tal-frawli fil-pjazza Mġarrija u tul it-triq ta' quddiem il-Knisja mill-pastizzi sa' zeppoli, pasti tal-ġam u minn xarba friskanti sa' likeru tekila tal-frawli. Intramat ukoll infjoranta taħt it-suntir bil-frawli kif ukoll arranġamenti tal-ħwejjeġ u l-fjuri bil-frawli wkoll. Għatta tpinġijiet mit-tfal ta' bosta skejjel primarji brabta mal-frawli ġew esebiti wkoll fuq barra tal-iskola primarja tal-Imġarr. Mario Vassallo, riċerkatur mill-Imġarr, tagħna tarif storiku fuq il-frawli f'Malta. Il-frawli bħala frawli selvaġġa tinsab f'Malta qabel ġel bniedem. Hemm xitla magħrufa bħala frawli selvaġġa. Imma il-frawli li nieklu ilha magħrufa il-frawli rqija ta' Malta miżmien il-kavallieri. Huwa dokumentat li fi 1600-1700 kienet titħallat ma' xarbiet kesħin u anke mal-ġelati. Il-kavallieri kienu ħaltuha iġibu s-silġ minn sqallija u l-frawli tissemma ma' frott ieħor li kienet titħallat ma' xarbiet friski għal-kavallieri u anke ma' ġelati. Kienet magħrufa wkoll il-frott ta' Malta fosthom il-frawli li kien frott bnin kbir fid-daqs u li idub bħalqek. L-ewwel matik online u kien f'dawn l-aħħar snin il-konsumatur Malti beda jażel li jmur għal frawli ikbar ġej minn xitel Taljan u l-frawla Maltija mietet mewta naturali għaliex ingħatat il-ġemp. Il-frawli għal bejħ fl-attività nbija direttament mingħand ir-raħħala. Tkellimna ma' Ċensu Kamilleri, bidwi full-timer produttur Imġarr tal-frawli fuq it-tkabbir ta' dan il-prodott. Proċess biex tkabbar il-frawli fl-għalwi tibda bil-preparamenti tal-ħamrija l-ewwel. U l-plastik, illi jkun għal-ħabta ta' wissu. Imbagħad għal-ħabta ta' Settembru nibdew nġibu x-xitel minn barra, għax aħna x-xitel tal-frawli il-maġġor parti kollu minn barra, jiġi mill-Italja u minn Spanja. Imbagħad nġibu l-ewwel varjetajiet illi jkunu bikrijin, illi dawna jibdew għal-ħabta ta' Novembru u il-varjetajiet naqriżiet waħħarin jiġu għal-ħabta ta' Novembru jew l-aħħar ta' Ottubru, bidu ta' Novembru l-aħħar ta' Ottubru. Illi dawn mbagħad jagħmlu inqas produzzjoni imma jkunu ta' ċertu tjubija iżjed mill-oħrajn. Peress li t-temp żamm sħun tul ix-xitwa l-frawli kellu jinqata' 3 ġimgħat qabel iż-żmien tas-soltu. Minħabba fekk il-produzzjoni naqset dax-xahar għaliex ħafna mill-frawli inqata' tul Marzu.